ta' sinjuri l-għawkom għal-program iħor ta' Gourmet Challenge il-lum għal ta' għawma zewċ partiċpanti oħra illi ħaj sajrulna l-ħjar plat illi jaqfzbu illi jaqfu jgħamlu. Infakarkom illi aħna bdejna b-32 partiċpant u issa dal-waqt ħana raw nofsom jikkompetu fit-tieni fazi tal-kompetizzjoni. Jien passolt wedgħu flimkien ma' Chef Daniel u Chef Salan. Alla, good evening. Għal-program iħor ta' Gourmet Challenge. Kif tħossok, Filippa? Kieku taf. Ullum għana fl-studio għanna żewġ mistednin speċjali. Għanna l-Dilan u l-Gabi. Hello. Hello. Għanna ma żewġ min-nies li kienu diġa fuq il-television. Hello. Li għaddew minn ħafna fuq Liquorish, apparently, u vera. Yes, see you. Kekom ħafna xadini ma'kom u annimali, ġru. Spiders u krats. Min kollox. Jien jisimni Dilan, noqgħod ħaż-żabbar, għandi 26, xogħol huwa ta' tattoo artist, inħobb niekol ħafna, imma nsajjar mhux ħafna. Hi, I'm Gabby, I'm 25, noqgħod taswiqi bil-ked mal-ked. Inħobb insajjar, però qatt ma preżentajtu man-nies għax it's never presentable. L-F30 minutes naħseb għadkun challenging ħafna għax minix daqshekk professional level. Dilan sirtna fuq Liquorish ta' din is-sena. Sirna ħbib close ħafna, qisu kuġin tiegħi, għax ejjem jgħid li l-kuġina tiegħu. Allura nipprova l-aħjar din issa biex għall-inqas ikun hemm xi ħaġa fil-platt. Ma din inqas ma jkollok ċans tirbaħ, però nipprova. Mela, nibdew bik għatu jiena sa sajri nallum. Mela le. Tiftaħ il-basket. Jiena, ħan sajjar. Pasta. Daw ganganelli xinuna. Ħanaħrata. Garganelli. Eh? Tajba l-vista. Mushrooms. Ħanamlu naħta. Bil-pesto. Sun-dried tomatoes. U main ingredient, salzet malti. Sounds lovely. U salzet malti. Għandek na mhux ħażin. Iwa ta' minn għażlu vera. Dek salzil inna naqra kanapé qabel hekk. Welin. Ninżel għasel għan għażlu fidi. Mela, tiftaħ tiegħek, please? Mem. Tidilna x'għandek? Ġo tiegħi għandi ros, spinach, mushrooms, crema u main ingredient chicken. Xinu għek platt il-laħa ta' għamela l-għura, bina għu l-affariet? Brazilian stroganoff, pero minnaj il-crisps li s-soltu jitfawu ma xumma jitfaw pom sticks ma l-liker ta' pom. Pom sticks għal-pakket, ġibi? Aha, ovvjament huma jamlu għan friski, ma jimma nafxna minnom. S-soltu nxċi tal-pom sticks. Ma għandek pom sticks għaw? Lele, għax għan għamela għa differenti naqa healthier. Good luck. Nibdew? 3, 2, 1, u challenge tibda? Issa. Għalfej Brazilian imma? Xem? Għaxu ma jitfaw il-pom sticks, that's what makes it Brazilian. But there's no pom sticks. Ma bla pom sticks. So it's not Brazilian. Maltese, Maltese. What gonna make it a stroganoff dik, għaj li? Il-krema naħseb. Ma stroganoff suppost mux bil-paprika bil-spice u ekk. Għumbat titfaw naqa ketchup. This is a different fint. U ma jitfaw ketchup u s-soltu naqra mustard. Ma jimma nħobx il-mustard, ġifir mux għan jitfaw mustard. Ma jina hobbu l-mustard. Jek tit nitfadek fitna għaftijak mela. Ma tuża l-ketchup u xettilna? Ketchup, ehem. Ketchup u tomato polpa. Ma nitxin kun antipatku maħkom, pero please, nisofġi 30 minutes, ta? Jien għet nagħakom laħa relaxin. Iġa għaddew 5 minuti. Naħseb misħun ħantijom. Semi-cooked. Tinsewx li jekk ma tispiċċawx fil-ħin, jinnaqsulkom 20 points, eh? 20 points huma ħafna. U maximum 5 minutes extra time għandkom biex jiġifieri. Wara jaqbżu l 5 minutes, tiġi disqualified mill-ewwel. Mela presentation. Xuttu barra. Zero, ħajkunu.
كيف سيره غبي نسيت السبناش شو نسيت السبناش لك حتقطع السبناش ها تقطع السبناش اها فتيت فتيت اي ثينك يو تمرن كان ابغى نطبخ ما في شيء تعرف كيف حيجي دخل عندك كيف تسوي في السخانه عند بريشر انت نتفشكل وليش بريشر يا مالتا كلها حتراك بيستا أبو البشن ده حاليك إنك كما نتفاوش في البدو لا بس شنو ما؟ بسبناشي ساتفاتو ساتفايتو ما عندك يتو زملا أقال حاجة صح؟ ولا ما سنتفات شكين أبلي تشكين تسفن سبناشي Well done أنت سايري الدار جابي؟ إيا تا إما لي أبي إساش بسنس واحدة نور For the pressure is even more. Ashat man sayar an nis. Stroganoff. Isma kem fih grams dak il-pakket ta' Gargarelli? 500. Le, 250. Aw han andi joħor, ma dam xaħalik bil-ġoli asra. Le, le, hiw. Is indu, bis saħna. Indu, eh, na, jidun, eh. Le, andu, iħor. Għaddew 10 minuti. Wasal il-ħin. Wasal il-ħin tal-fliċke misterjużi. Dillin tibda jint. X'namel? Ħatu għata. Ejja. Għazil wieħed. Għori, nxufej bil-ħader. X'namel? Għaruda. Kollu zejt, eh? Ujja. Għaltem, mux problema. Għabbi. Iftaħ il-karta? U għana xem. Iqaf sajjar għal 2 minuti. Maċara xej, daqsiħu għandi għat on time. Għajt l-participant li juhur iżid l-ek l-ingredient li jishtiqu. Tanek fiħi l-gas. Dil, smajt. ċinu? Għajt l-participant li juhur iżid l-ek l-ingredient li jishtiqu. Mela, ejja, ejja. ċazzid? Tizzira xaġa fi r-riċetta. Ara ġej, fejnom il-bajt. Ma, iżidela? Il-bajt. Kem irritijena? Ejja. Għamez bajditni, hujem. Jena rritni faħħom l-ħu għol. Le, tista tamen li treat bihom issa. Titrettija, inti tazzil l-ingredient u jitamen xaħġa bihom. Mela, għandek għawara. Għandek għawara. Għandek għawara. Għandek għawara. Għandek għawara. Treat, tista tamen li treat bihom. Għandek għawara, ok. Tista samlinna boiled egg. Għaxa bajt. Għit tużak let bajdiet issa, jow kem treat insomma. Kem irritin, mux kem għalliju. Kem treat. La, u li fil ricetta għandek bajda. U inti fadal lek minuta ma tamen li. Tajab. Għas għamil ġiġ push-ups, jow sit-ups, xaħġa. Għamil tom dal-għod. Impressionom naqadil. Kien jena għasapport, kont tamil li jen. Għana ħajfu l-lek l-lim. Għonuż dan. Jek dem. Għadha l-lek minuta. Minuta, baqat minuta ġifiri. Tajjeb. Le, inti għallek, għafet ħares lejja men. Inti ġiġ minuti kelle, saddit minuta, fadha l-ohra. Eħe, tajjeb, l-allox taqwa mbaw. Tajjeb. Kontet tamil xie timing, inti sibi. X'namel? Kontet t-zom il-ħin. Le, għax l-għu għet l-minuta, u s-saġajna għet l-minuta. Veja. Ma swagħa, għetna 2 minutes. Għalajt, għalajt, domani, domani. Isma, da għet jħala l-ekċaġu fit taġenem? Għet jħala l-ekċaġenem, ma saċem messu, saċu fit jħet nġibku l-nkjem vampa, mux jittu għurti għaj. 30 seconds. Three, two, one. Testat kompli, sabi. Kompli, boss. Forse ta' mel-bieħ? Għax istaftakar, tand il-arabali u koll. Arabali? Ma' lej, teħse. Sejda jgħasin arabali. Maħsulin, ejdi. Uja, kif ta' mel il-grill? Għan għamil. Dak il-grill. Eħe, tajjeb. Ovvjament, se t-zommu fuq, sewa. Aha, eżat, sewa. Thank you. Seasoning tajjeb. Bel, zar. Importanti, għax nkella ma tagħmel xejn sew. Kif jidher x-xogħol, Alan? And kergos. It's almost ready. Almost ready. Two more minutes. Oh, hawnhekk. Fadal sada, xeħet tis-sena se. Stroganoff. Raw chicken. Ċadur nej. Mot il-mot, u inti tista' teħnaq ganaru. Ajtu, le, ma tajtu. Jew biddel il-berner. Il-forna kosta miftuħi. Nasa berħaj. Għet fiħda.
Ma biex għalli jħor. Ek, għalli kollok naqqa sħana. Jena. Urgos, jek lest, għaga xħatar il-bjum. Jena, dak jibtit fiħek, u daħan namlu għek għadissa. Ek, urgoset, issa għamil daw, tfaxħom jem, u għinti għem tuqqot telab madak issa, u lesta. Inti jattaq li t-salset tal-Malti, u xħataq li jizjet? Umbat namel daħan esajd, umbat nitfa il-basal mal-mushrooms, U l-garlic ukoll, nerġa' ħafna taħlita flimkien, nitfa' naqa' dan ilma għal-malpesto, inħallaf nerġa' nibqa' fuq il-bon. U taf kemm fadal ħin 13-il minuta, ġifieri tirsista ħafna, għandek l-ġin għandek l-ġin fl-ilma. Ija, għamel hekk ukoll. Inti għagħajt, da, jissa naħseb, senjuri. Xorta li t-nista bajdu? Għandu bżon jgħamil laqat jgħagħu. Ha, bil-bajt xħat għamil, da. What's that one called, da? Fried rice. Ha, fried rice. Ma mort l-Indonezja għalxej. Da konna nijeklu bis fried rice. Il-tesdiq. Ah, sorry. Melħ. Ah. Oh my god. Sorry. Hey. Oh. Yes. Ma semmux ħajġik fried rice imma jek tafu? La. Suppost tfal-bajda bel-ros. U jessa naraw kif jieġi. Xa ħaġa jieġi u edibles good. Ġi. Ħajġi su creamy issa. Creamy rice bil-bajt. Ekka tiġi. Bil-fors, għax fried rice qed tagħmel il-bajt għall-ewwel u tfal arroz. Alla gabis. Inti qed tagħmel omelette rice. Sticky rice. Rice cake. Fadal 11-il minuta, għalhekk is-sos qasbdejtu inti ħabibi. Imma sos tiegħna speċjali ta' jisu. Limitat ħafna. Dak il-basal u t-tew mnejjem hekk. Sejlek jien. Ejja dil ejja. Sissi naqa' dil inħi. Kif ġej il-ross, hi? Vera ġi ħażin. Forsi. Fried rice. Issa li trid tagħmel inti biex issalvaw dak, il-bajt trid issajru ħafna, trid tibqa' tieħ biex jiġi bħal fried rice. Jħat ħalli ħisu krema. U jessa krema, għandkom krema. Ma ċikin krema ma rruħ. Fiħħaġi fanat, jħuna għavan il-law, so kħed fuq fil-forn. Nfam l-na rice pudding. Tiġi rice pudding. Kħedna dessert għal. Dessert, għamu xek. Għanna raw naqra. Il-forn apposta miftuħ. Aha, xkont nsejtom, so ħjar nħalliħ miftuħ, għalli niftaħ perbju. Ma jek taħli miftuħ, mux ħajsir għulek. ċan sejtom? Mux ħajsir għulek. Odaħu għanna. Urjuli din jelil. Mashi rice. Urjuli urgoz din jelil. Il-passatul, il-passatul, il-passatul. Aw, ħadil għandi. Għalkom 6 minuti. Ħadet. Għaxi, tal. Ġara, xin sejt? Xin sejt taħna il-mashun. Tal-mashun? Iwa. Tliftu kollu? Iwa. Oh no. Fil-ħajja tittadatta. Oh yes. Zax, t-fakta raġim mal-art. Laqqa xet nara naqazajja, ta' liq jena. Tista t-ġir cleaner. Fadal laħħar 5 minuti. Tridu tibdew taħsbu għal-plating issa. Fadal ta' fil-bidu. Mela. Għanamlu eko, ok? Mux għajħarq il-banku. Le, għagħajta. Għagħadu kiesa ħetri.
Sorry, ma vera. Sorry, ma rix nixre. Ek ma minuti fa tal, guys. Il-platti jek jidu jikunu għaw. Għandi feeling li għaw ħafna fajt najin, Vena apposta. Apposta, ma, promise. Għata blinna. Konti kru ħajt. Platti. Platti. Lea, mux fil-frish, ta' mandi għaw, għalli fidi. Il-platti, fejn. Il-platti, jisfe, leja, jissa, sisti. Lea, tal-daw, għaw. Tal-plastik. Dak mux plastik, dak marmalajt. Marmalajt, jok. Marmalajt, tal-marmalajt. Dali, s-sens bħalti għaj daw. Mux tajjeb, daw. Tajjeb, għaj, tajjeb, tajjeb. Mux għallaġin. Tajjeb, għallaġin. Għarra xie panikja. Ej, assisti, ta' għamur, Robert. 2 minutes, 40 seconds. 2 minutes, 40 seconds, just in time. Għandek presentation skill zero, eh? Għandek 10 minuti, make it nice. I'll try. Dinjet jaffreċi ġbejn il-bidu. Xiltom, xiltom. Naħliflek li xiltom. Don't worry. Errejtom il-ideja. Għadda s-għadda s-għem. Errejtom, ismani għaw għahna maldin ta' għanna stonku bħal dwek. Għetin għajdlek jena. Filippa paranija. Mawx, mux mbaranija. Minuta. Bil-Malti, jena smajta titkellem. Filippa de Forma. Filippa le songu sensittif. Għanzi jindu kol kollox intom dejmi s-sibu xaħġa. Inti kollox għaj, jever. Minuta fadal. Għaw iżżej, taw nniħu daqqa ta' s-satara flaqqa ta' għu. Jek tizdot, konna għal wieħed gourmet challenge kollu. Tinsew fil-platti jridu jkunu qoddimna. 53 seconds. Il-cutleri wkoll? Le, le għandna cutleri. 53 seconds. U din ġejb il-platti. Raħ klieta ta', yes. Oh, yes. Oh my god. Oh my god. Thank you. Sorry ta' presentation. Bellezza hi. Process. Process, dejla. Gabi, 30 sekonda. Coming, coming. Maġin. I'm coming. U Gabi ġej għabil platti u kol. 26 seconds. Eja, Gabi. It looks horrible, eh? Come on, Gabi. Thank you. Yeah. And the last one. U l-ħar plat. Come on, come on, come on, come on. We start in seconda. Ken? Eja, Gab. 15. Ah, we all right. Made it. U n-eċċila u kol. Thank you very much. Challenge suspicion. Bil-mod għan fuq għal-studio. Sorry, sorry, jammu jgħin naqbat nedin. We did it. Mela ħna għanna żewġ platti u d-dimna, il-platta Gabi u il-platta Dillin, nibdew bta' Gabi. Aħjar. X'taħsbu? Presentation? Femni. Morriċ tiflasew, pero ma nistax nixtieq. Naħseb nikkummenta fuq il-presentation. Il-ross jisu sticky rice. Il-zucchini naħseb għadhom nejjin. Femni il-ross. Miskina il-ross il-bajna. U da. Saħseb, u da mhux strogħon, fil-veri. Il-problema l-bajda, għandu. Jien ħandu u for the sake of science. Taħdu mir-ross. Stejn, ħandu il-ross waħda. Pudding. Ha il-ross u li huwa. U overcooked. U sticky. Is-sos provajtu. Mina li, just chicken mushrooms bil-krema. Il-zucchini kompletament nejjin ħafna. Nadu għal-platta Dillin. Yes. U hawnhekk għandna. Il-platta Dillin. Dillin. Dilan. Presentation għal ġobni jiena. Le jidher sabi. Sempli li hu hekk. Platta kienu naħġem. Ħanħawdu ftit għax forsi. Jien għandu qed naraħna għażajjem dry jiena. Eh, nes nafu kif naqgħa sos. M'għandux sos, eh. Naħseb il-ħasra. Titlu Gabi bis-sos. Il-ħasra li tellef l-ilma tal-pasta. Blatu għomma u koll imma ta'. Somma. X'ħażin? Naxot, imma għandu somma. Tajjeb u. Maħer, għandu bżonn dik inqis waġin li ilu qrem jisu, ġidraj.
Isu jilu... Kallu bżondi kien naqa krema. Isu jilu taħt fuq mek satej. U mużax, użax. Ah, mużax miex. Ok. Għatkun diffiċ li naħse. Insomma, ta. Mela ħana dwa l-punti u naraw minħajaddi għattini fazi. Fl-studio maħna għanna żewġ partiċipanti, lesti biex kunu jafu kif marru. X'taħsbu? Dylan, kif taħseb li mort? Jiena, x'taqdoqtu qabel ma tajtulkom, imma qabel ċitmen li kien li ma kellix ċans. Ġifieri, ktieb magħluq. Naħseb ġili ġitni aħjar. Imma se naraw. Min taħsbu li rebaħ imma? Dylan, żvera dej tajjeb tubi. Imma mhux l-apparenza kollox, it-toma. Biex ikun hemm xi baslanejja daqstaħ tilma. Mela taħdan id-dom għandna l-plat li ġi eliminat. Ġifieri plat li ħajkun hawn taħt. Għasek. Mux ħajadi, għattini fazi. Mela, il-plat uwa 3, 2, 1. Tijak. I'm very sorry. Sorry. It's alright. I tried. Skusa, la. Habba ross, habba ross. Il-bajt, habba l-bajt. You're right, they ruined it. Le, ismani, mela. Please toħuċ għalik li ħana jidur. ħana jidur, jek tiħi tkellem l-antipatku. Issa, ija, le, jena u l-antipatku, ma ħana jidlek xorta. Il-ross ġi jisu sponza, għax il-bajt rajtu inti, fi fatt jisu baħa, jisu naqra ġik. Cement. Jisu pudding ġi, t-manħanċi mur, il-ross mijaw tikun fluffy. Il-sos ġik naqra zaħra zaħt watery, ħafna. U dżukini baħu lek nejji, ħafna. Alan, fidejk. Mela, l-ewwel ħaġa. Lesta? L-ewwel ħaġa dak mhux stroganoff. Nibdew minn hemm. It-tieni ħaġa. Le, insa. Stroganoff taqlif ftit iċ-ċikiet neħħieħ, mbagħad titfa' l-basal, il-paprika, it-tewm, il-mushrooms, it-tella blimbit, naqra stok u tħallih tektek bil-mod li tajqek kif għandu jkun. Ftit krema fl-aħħar. Iċ-ċikin jekk tqatta' waħda tajra waħda kbira, waħda la ġemba, waħda da. Waħda ħassir iżjed mill-oħra, allura qed jkun ħajk vera kien problema, żgħid ikun ħoxnin. Ikun oġġett ikun draj dejjem ngħidha, mhux għax ma jkollux is-sos miegħu, l-oġġett ikun draj għax ikun overcooked. Dak hemm sajjar ħafna, chicken breast, tinxiflek, għak ikun żgħid chicken taj jaf kienet tkun aħjar. It-zukkini m'għamlu xejn ta' sfartaw naqra da u rbaqgħu bit-toba tan-nej, u rross. Pudding, go. Dik l-opinjoni tiegħi. Issa inti. Issa li għatija kubal. M'għandix dubju. Inti kellek il-plat tajjeb għax l-ingredienti kienu kollha tajbin. Sanagari tomato tajjeb, ġbejna tajjeb, pesto tajjeb, kollox tajjeb, sanzet tal-Malti tajjeb. Biss bħala plattaġin kien nixef ħafna, kien sekk ħallejtu f'klubu fe, hekk basijat jinxef bil-mod il-mod. Rrit naqa krema, rrit naqa rajnuna. Inti nsejtu l-fresh cream, għax inti mux nsejtu, għax konti għatik xesidijat un maħdu. Xtaqt niprofa naħmel, imma konti għatik xesidijat bil-ħin. Taf kem il-hobbok jienu il-naħdib. Mandu xjaqtam. Tibbidli xem taħt fuqija. Imma ħajkolli nejtek. Inti pala t-tuar tista l-bliħ. Mosti jgħu jgħu dik. Amazing. Pero għalla ġina dik ma' għalur. Għan għarmejt il-pasta water. Ejwa, ndunajt mill-lowa, provajt. Provajt il-vibrate. Kellu bżon iktar moisture. Tifem, naqqa butir krema, pasta water, biex ikun iktar sosi. Għagġobon, emma overall tajjeb kienu. Kienu għaxot, eħe. Allura ġi, jisu biex tieklu, bata fajt mill-ħin, immaġina xot, u bata sa' ċetta l-malti, u ġbejna, u sandrejt tomat. Infatti, qasam il-tikka mill-tmer, għax konna fil-ingredienti u għamil ħin iż-żir. Erbaq imma tkaxkarna, sorry. Issa jkollok tiġi jattini fazi, għanna. Punti. Dylan, taste 35 out of 50. Tajja, bu. Respectable. Taste 25 out of 50. Mu jassil ħaf. Pass. Presentation, Dylan. Pass, Mark. 35 out of 50. U Gabi, 25 out of 50. Vi total points, Dylan għandu 70, u inti għandek 50 or 100.
Proċed it-tejlintom sorta, ħadna kieċek bikom, ħadna daħħa. Program memli daħzbajdak. Intom, cooking is not your life. Mela ħna għantukom xaħġa. Thank you very much. Għantukom zoġ vouchers, gratis Pitch 16 u Beauty Plus. U xaħġa biex naqsfu il-platti. Now get back to work. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thanks a lot, guys. It's been a pleasure. Wasalna fit-tmin program ieħor ta' Gourmet Challenge. Nixtieq ningrazzja l-sponsors kollha lil Petrolea, Corinthia Group, Atto Pardi Fisheries ta' San Paolo il-Baħar, AMG Cold Stores, Intersport Supermarket, Magro Brothers, Tony and Guy u Deacle House. Għaltra informazzjoni fuq il-programm żur sit tagħna gourmettoday.recipes jew sibuna fuq il-Facebook page tagħna Gourmet Challenge. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla.